Raġel illi qabbat lil Joseph Muscat bħala konsulent tressaq f'Qorti Ċipriotta akkużat b'allegata korruzzjoni fl-iskema tal-beħ tal-passaporti f'Ċipru. Jing Wang, sejt il-kumpanija Delsk, kien qabbat lill-eks Prim Ministru eks-mexxej tal-Labor bħala konsulent fl-iskema tal-beħ tal-passaporti u tal-viżas tar-residenza. Wang tressaq il-qorti fuq każ ta' korruzzjoni li fihem involut l-eks Ministru Ċipriot Marios Demetriades. Il-gazzetta Sunday Times of Malta svelat illi numru ta' pagamenti li għaddew minant il-kumpanija ta' Wang għal Muscat ġew indikati bħala suspettużi u vagi. Kumpanija tispeċjalizza fil-beħ tal-Golden Visas lil Ċiniżi sinjuruni u toffri wkoll permessi ta' residenza propju f'Malta. Għaldaqstant viża illi permezz tagħha tkun tista' tivvjaġġa b'xejn fl-Unjoni Ewropea. Intant, kelliem għall-Aġenzija Governattiva Residency Malta spjega li l-kwistjoni qed tiġi segwita b'reqqa. Ġie rrapportat ukoll li l-avukat ta' Joseph Muscat, Charles Guder, huwa reġistrat bħala aġent ta' Destination Europe, l-aġenti lokali tal-istess kumpanija Delsk. Kelliem għal Destination Europe insista ma' Times li l-kumpanija m'għandha xejn x'taqsam mal-każ f'Ċipru. Muscat ukoll farfar u prova jitbiet mill-każ ta' Ċipru kif insista li hu ma kellux relazzjoni kummerċjali mal-kumpaniji in kwistjoni. Lura f'Diċembru tal-2020 JWP Malta, kumpanija oħra ta' Wang, kienet qabdet lil Muscat bħala konsulent fuq bażi ta' 5,900 euro fix-xahar. Sunday Times of Malta rrapportat li xogħol Joseph Muscat kien li osserva l-iżviluppi fil-programmi ta' residenza u ċittadinanza madwar id-dinja, kif ukoll li assisti fir-relazzjonijiet mal-awtoritajiet relevanti. L-istess gazzetta spjegat li l-pulizija għandhom intelligence fuq il-ħlasijiet li għaddew minn Wang għand Muscat li ġew meqjusa bħala suspettużi. Sorsi fl-industrija saħħu li kienu wettqu suċċess forma ta' lobbying mal-gvern ta' Muscat lura fil-2016 bil-gvern Laburista jittermina kuntratt ma' kumpanija rivali ta' Wang u b'Muscat jisħaq li hu qatt ma wettaq lobbying brabta ma' dawn il-kumpaniji u kuntratti.